Il-Pulizija għadha qed tinvestiga r-relazzjoni li l-ex Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri għandu ma' Brian Tonna, is-sit ta' Nexia BT u l-accountants tal-Prim Ministru li kienu joperaw minn Kastilja. Dan joħroġ minn stqarrija li l-Pulizija kienu sfurzati joħorġu wara li l-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija ippubblika r-rapport sħiħ tal-inkjesta Grant li Gvern Laburista kien ilu jaħbi għal sentejn. Grazzi għal pubblikazzjoni tar-rapport ħarġu diversi fatti li l-Gvern kien ħeba u ma produċiex fil-konklużjonijiet li għażel li jippubblika. Fost l-oħrajn ħareġ li Karl Cini, sieħeb ta' Brian Tonna f'Nexia BT, kien joħloq dokumenti li ta' parsi ħarġu minn Mossack Fonseca iżda dawn kienu falsifikati. Il-Pulizija ħabbret ukoll li għadha qed tinvestiga anke r-relazzjoni bejn Keith Schembri u Adrian Hillman. Dokumenti wrew li Hillman kellu kumpaniji segreti fil-British Virgin Islands simili għal dawk stabbiliti fil-Panama minn Brian Tonna ta' Nexia BT. Eventwalment ġew żvelati allegazzjonijiet dwar tranzazzjonijiet ta' madwar 650,000 euro li għaddew bejn il-kontijiet bankarji segreti ta' Adrian Hillman u dawk assoċjati ma' Keith Schembri u Konrad Mizzi. Mindu semma fil-Panama Papers il-Gvern Laburista daħħal lil Hillman jaħdem mal-Awtorità Maltija tal-Lob paga ta' 48,000 euro fis-sena minn fondi pubbliċi. Fl-istqarrija l-Pulizija ddikjarat ukoll li għadhom għaddejjin l-investigazzjonijiet fil-konfront tal-Bank Pilatus, il-kumpanija 17 Black u r-relazzjoni ma' Hernville u Tilgate ta' Keith Schembri u Konrad Mizzi. Iżda minkejja dan kollu 18 xahar wara sissa kull wieħed minn dawn għadu jgawdi l-libertà. Pulizija għamlu ħafna mix-xogħol tagħhom tajjeb. Waqt li żewġ kandidati għat-tmexxija tal-Partit Laburista ddikjaraw li se jneħħu il-Kummissarju tal-Pulizija malli jiksbu l-poter, il-Ministru Michael Farrugia għadu jfarfar milli jieħu deċiżjoni. Jiena naħseb illi wieħed jistenna għal fiduċja li jkun hemm tal-Prim Ministru illi jiġi elett